Għexiren ta' ħaddiema tal-Ermolta jinsabu rrabjati u diżilluzi e kif saru jafu li l-offerti ta' irtirar kmieni u somma flus bħala parti mill-kondizzjonijiet f'tejjim kollettiv ma japplikawx għal kulħadd. Il-kwistjoni ta' fetwa ħaddiema li kienu jaħdmu mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru joffru servizzi ta' ground handling iżda li issa ġew trasferiti ma' kumpanija li ħoloq apposta l-gvern bl-isem ta' Ermolta Aviation Service. Meta f'Diċembru li għadda kien ġie firmat dan il-ftehim kollettiv bejn l-Ermolta u l-General Workers Union, waqt konferenza tal-aħbarijiet kien intqalb tant pompa u ftaħir li l-ħaddiema se jiġu offruti skemi ta' irtirar kmieni u somma flus taħt il-Voluntary Redundancy Scheme u l-Early Retirement Scheme. Dawn il-wiedi tant poġġew qudiem il-ħaddiema bi kliem sabiħ li 98% tal-membri tal-General Workers Union ivvutaw favur u b'hekk wittew it-triq għal iffirmar tal-ftehim kollettiv. Iżda li ma kienux jafu l-ħaddiema u b'dan ma ġietx informata lanqas il-medja u li minn madwar 450 ħaddiem tal-ground handling tal-Ermolta kienu se jibbenefikaw biss ftit ħaddiema. Sorsi li tkellmu magħna spjegawlna kif fost l-iktar li ntlaqtu minn dan huma l-ħaddiema li ilhom l-aktar jaħdmu mal-kumpanija e kif dawn kienu l-ħaddiema li kien jaqblilhom jirtiraw u jieħdu din is-somma. Dan għaliex il-figuri tas-somma flus jiżdiedu skont kemm dak li jkun ikun ilu jaħdem mal-kumpanija. Ħafna minn dawn ilhom jaħdmu mal-kumpanija sa mill-ewwel snin mit-twaqqif tagħha, kumpanija li ġiet stabilita fl-1973. Is-sorsi tagħna ddiskrivewna kif ħafna minn dawn huma ta' twemmin laburista u għalhekk id-dispjaċir tagħhom huwa ikbar li l-gvern tagħhom stess daħaq bihom. Fil-fatt ħafna minn dawn il-ħaddiema huma nies tal-eks Ministru Laburista Westina Bela taż-Żejtun li kien magħruf għalkemm kien idaħħal nies minn tiegħu jaħdmu mal-Ermolta. Impjegati li tkellmu magħna spjegawna wkoll kif fl-aħħar ġimgħat kienu ħafna dawk l-impjegati li mlew rashom li se jirtiraw kmieni u jgawdu s-somma flus li jirċiefu. B'diversi impjegati duru jieħdu ritratti ma' sħabhom bħala rikordju qabel ma jibqgħux jaħdmu flimkien. Iżda xi jiem ilu skopraw li ħadu ferħa bla temma e kif l-għexieren li applikaw biex jieħdu s-somma bdew jirċievu ittra bil-posta fejn jafżawhom li ma ġewx aċċettati għaliex l-iskema hija limitata ħafna u li minna se jgawdu biss ftit individwi magħżula.